meta r-ramel jitħallat mas-silġ. Jaslu l-kaxxi mimlija bil-kutri, bil-lolit skerati f'kartun, ikel f'ħasna li servi biex ġimgħa, il-makisa flok termos misħun. Fuq ir-ramel tissilet battalja, fuq is-silġ tfal jimxu ħafin, fejn l-irjus jinklew balalja ħarqu, fejn il-qlub bidmuh jgħixu imresħin. Proset immens, Jessica Magro, kanzunetta nasib taqlu mija kanzunetta verament li tidħol fil-kor, vera? Jessica, kif aħna unet, grazzi tal-għajt l-istadina tagħna. Thank you. Issa mhux qed nirtrija tiktar. Ġejt issa, il-gejġ qiegħed tajjeb. Kif aħna Jessica Kolossew? Tajba ħafna. Kif kienet din naf li inti ilek taħdem, għalkemm għadek żgħira, naf li ilek taħdem mużika u titħarreġ. Pero din ir-repatala tal-popla li tfisser ħafna. Ħafna. Jiena l-ewwel net ovvjament ma stennejx din ir-repa jiena tħalt l-ewwel darba nexxi li ngħaddi u li kont fil-finali għalija kont diġà li qisni rbaħt lotterija. Jiġifieri mbagħad li ġejt l-ewwel post. Isek tiġi hux vera. Over the moon aħna ngħidu. Kienet ħolma saret realtà nista'. Ekku minn hawnhekk nixtieq ngħidu grazzi wkoll proset lil Pamela. Pamela Bezzina u Paul Ellul li kienu li kitbu il-diska wkoll. Hawnhekk għandna
Ġekki u koll li kienet t-tibbekki għak. Eżatt, kienet waħda backing vocalist. Il-backing iva. vocalist, grazzi ħafna. Festival naw il-Pamela Vera Ferran. U Jessica Ċassa fil-realtà. Pero din hija normalità. Pero skupa xina naf il-Jessica u konna fil-Jessica taħdem ħafna jazazuha li taħdem ħafna, speċjalment anka fejn tidħol il-mużika. Dejjem għaddejja, dejjem ħatara sa tikrea u dejjem tara sa taħdem. Aħna Jessica, aħna narawk aktar tajt waqt il-programm tagħna. Tajjeb hekk. Thank you. U ovvjament grazzi wkoll ta' dik is-song meraviljuża. Song oħra